Il-funeral tal-imprenditur Hugo Ketkuti se jsir il-ħamis, kemm il-familja kif ukoll il-kumpanija Hugo Group ħabbru dan fi stqarrija. Il-funeral se jsir fl-10 ta' filgħodu fil-Knisja ta' Kristu Re ta' Raħal Ġdid. Il-familja u l-kumpanija ta' Hugo Ketkuti żiedu illi dawk li se jattendu l-funeral għandhom jilbsu l-iswed, jitfu l-mobiles tagħhom u ma jiffilmjawx. Il-pubbliku qed jintalab ukoll biex Flock Fury jagħti donazzjonijiet lil kresh tal-Ursolini f'Taslima. Il-funeral se jsir il-ħamis wara li fil-medja kien hemm spekulazzjonijiet dwar meta kien se jsir il-funeral. B'ċertu rapporti fil-medja lokali oriġinarjament qalu li l-funeral kellu jsir it-tlieta. Madankollu kelliem mal-Hugo Group kien xaħad dawn ir-rapporti u qal illi kienet se tkun il-kumpanija li tħabbar id-data tal-funeral la darba l-katavru tal-imprenditur jingħata l-permess illi jinħareġ għad-difna. Il-funeral se jsir l-għada li fil-qorti mistennija tibda l-kompilazzjoni tal-evidenza fil-konfront ta' Bojan Xmelik, is-Serb li se jkun qed jiġi akkużat bil-qtil ta' Ketkuti. Dan meta l-imprenditur ingħata daqqiet ta' sikkina li ħallewh jiġġieled għal ħajtu għal 6 ijiem sħaħ qabel tilef il-battalja mal-mewt.